L-eks kap nazzjonalista Adrian Delia li kien tqaċċat minn kap minn 17 il-deputat nazzjonalista mexxija mill-kap de facto Carola Aquilina, Jason Azzopardi u Beppe Fenekadami ħareġ b'waħda ġdida. Issa qed jgħid li l-ġlied fil-Partit Nazzjonalista huwa perċezzjoni. Delia li jrid jerġa' jsir kap kien qed jiġi intervistat mill-ġurnalist Karl Azzopardi tal-Malta Today meta mistoqsi minn Azzopardi dwar il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista bejn id-deputati, Delia għalek. Il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista, ismani, fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx dan il-ġlied, il-perception, partikolarment efforts tal-Labor jiprofaw pinġu ta'. Din id-dikjarazzjoni ta' Delia tistona bil-kbir mal-ġlied ma jaqta' xejn li l-Partit Nazzjonalista ilu maħkum bih saħansitra qabel ma Delia sar kap wara Simon Busuttil li iżda irranka meta Delia sar kap kontra ix-xewqa tal-fazzjoni estremista li ma fazzjoni llum għandha elementi tagħha li qed jappoġġjaw lil Delia biex jerġa' jsir kap u oħrajn li qed jappoġġjaw lil Alex Borg. Persuna mitħla tal-Partit Nazzjonalista qal lil One News li din id-dikjarazzjoni ta' Delia hija umiljanti għalih stess. Intqal lil One News kif huwa inkredibbli li Delia fidadija kbira li għandu biex jerġa' jsir kap qed jispiċċa jumilja lilu nnifsu billi jipprova jagħti l-impressjoni li fil-Partit Nazzjonalista ma hemmx ġlied meta nisu stess ftit tal-ġimgħat ilu kienu ngaġġati fi gwerra man-nies ta' Alex Borg wara li akkużaw lil Borg bit-tradiment. Imma mhux biss huwa tassew umiljanti li Delia spiċċa jilaq lil nies bħal Carola Aquilina u Jason Azzopardi li ilu fi gwerra magħhom aktar minn 5 snin ħalli dawn jappoġġjawh għal-kap. Dil-istrateġija fażulla ta' Delia qed tintuża wkoll minn Alex Borg biex minn għalih jagħti l-impressjoni li fil-Partit Nazzjonalista hemm paċi u armonija meta kulħadd jaf li dan mhuwiex il-każ. Intant wara li għamel din id-dikjarazzjoni Delia mbagħad qal li taħtu bħala kap kien hemm il-ġlied imma li issa dawk li dakinhar ma kinux miegħu issa ġew miegħu.